Marija, il-mara ideali. Għal xi żgħażagħ mal-issem bil-Madonna, moħħhom mill-ewwel imur fi statwi u stampi u ċuħ ta' zokkor. Ħafna ħlewwa żejda, qishom tal-ġuġu. Għax wisq drabi nitkellmu fuq Marija b'ħafna sentimentaliżmu vojt. Dan ifisser li l-Madonna għadna ma nafuwix. Marija kienet tfajla bħall-oħrajn. Bosta drabi sabet ruħa fid-dlam. Xi drabi l-mistoqsijiet tagħha kienu jibqgħu mingħajr tweġiba. Iżda ħalliet lil Alla jimla kull rokna ta' qalba u jidħol f'kull fibra ta' ġisimha. Din kienet id-differenza bejna u tfajliet l-oħra. Alla għażilha u hi aċċettat. Fuqha nafu biss l-essenzjal. Jekk hu veru li skont itzokk il-fera, allura minn bina nistgħu naqbdu x'tip ta' mara kienet. Tħulija, paċenzjuża, tħoss għall-batut, miftuħa l-imħabba. Kienet il-mara ideali. Tħobb b'imħabba safja, fejn il-ġibdiet kienu kollha maħkuma u mnatfa minn kull egoizmu. Personità mogħtija għal kollox lill-oħrajn mingħajr riserva. Kollox falla u għal Alla. Dara kienet dar Ilena, dar li tilqek mhux imħabba tiżjien vojt, iżda x'fiha ssib min jifmek u jisimek. Omm ideali, lesta tbati fi skiet ma' bina maħbub. B'kuraġġ temmen sal-aħħar kelmet il-mulej. Mara mażula biex tkun dak kollu li aħna l-bnedmin imsejħin biex nilħqu. Jekk trid taf xi tfisser li tkun tfajla, ħares leha. Jekk qalbek tfittex mara, fittex lila. Jekk trid qom biex tfarġek, mur għandha.